Onestament, qabżit li dema. Il-kap nazzjonalista Elix Borċ għal il-Ministru għal-Finanzi Clyde Caruana ma jafx juża l-calculator. Huwa sostna dan fl-attività politika li kellu l-Partit Nazzjonalista. Il-ħadd wara nofsinhar fis-Siġġiewi kif kien qed jitkellem dwar il-proposta tiegħu tat-taxxa illi fiha żball ta' aktar minn 250 miljun euro. Ħaddieħor ukoll prova jgħidilna li kkalkulajna ħażin, li l-calculator ħażin. Naħseb il-Ministru tal-Finanzi ma kienx jaf juża l-calculator. Kien il-Ministru Clyde Caruana li wera kif il-proposta nazzjonalista ma hija xejn għajr minn riforma komprensiva ta' taxxa personali fejn sqar li l-Partit Nazzjonalista ħaffalza stikka kbira u affiġġa bin-numru dwar il-proposta tiegħu fit-taxxa ta' dħul dik li qed isejjaħ rebate. Fl-istess attività fis-Siġġiewi, il-Kap Nazzjonalista għal darb'oħra reġa' ħadda kontra l-Prim Ministru Robert Abela għaliex ħareġ minn Kastilja biex indirizza l-folla fl-ewwel ta' Mejju fis-sfond ta' ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħaddiem. Fis-sfond tas-soltu Għajjat, il-Kap Nazzjonalista insista li l-Prim Ministru ma jafx id-differenza bejn il-Berġa ta' Kastilja u ċ-Ċentru Nazzjonali tal-Partit Laburista fi triq Mailand fil-Ħamrun. Ħaddieħor tant kemm ma jafx jistħi li ħareġ mill-bib ta' Kastilja mhux biex jindirizza l-Maltin u l-Lawċin għax dik kieku ma jimpurtax, imma ħareġ biex jindirizza lill-Partit Laburista.